Matul il-laqgħa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva riżoluzzjoni li tajt li d-deputati tal-Gvern kollha għandhom jivvutaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Ħeġġeġ ukoll li d-deputati kollha tal-Grupp Parlamentari tal-Gvern biex jivvutaw kontra il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Irrid ngħid illi sa issa id-deputat Franco De Bono li fl-aħħar tal-Eżekuttiv l-aħħar laqgħa li kellna nhar it-tnejn kien ikkonkluda li sa jevalwa l-possibilità ta' emenda. Sissa il-deċiżjoni finali dwar dik il-possibilità donna għadha ma tieħdiġ. L-Eżekuttiv Nazzjonalista l-ħamis filgħaxija qabel jerġa' jiltaqa' 4 xhur oħra biex jerġa' jitkellem fuq it-trasport pubbliku. Dan fl-istess ħin li l-mozzjoni maqbula minn dawk preżenti qed tħeġġeġ lill-Ministru Ostingat biex jibqa' għaddej b'xogħlu. Qosor din ir-riżoluzzjoni tikkonferma il-riforma għalkemm reġistrat progress u trasformazzjoni ta' sistema ta' trasport pubbliku, però għad fadlila biex tilħaq l-aspettattivi illi aħna nippretendu minn din ir-riforma. Lorenz Gonzi qal li sa issa għadha ma ġiet ippreżentata l-ebda emenda fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Ostingat. Sissa il-deċiżjoni finali dwar dik il-possibilità donna għadha ma tieħdiġ. Ir-riżoluzzjoni ma teliminax il-possibilità li f'xi ħin waqt is-seduta għada jista' jkun hemm emenda li jkollna l-qbil fuqha u jiena nittama li jkun hekk għax naħseb hija l-aħjar soluzzjoni. Lorenz Gonzi ġustifika li Franco De Bono jkollu biss 5 minuti allokati biex jagħmel l-intervent tiegħu fis-seduta tal-ġimgħa. Effettivament il-backbench kollu ġie allokat 5 minuti. Anki l-Viċi Prim Ministru ġie allokat 5 minuti. Huma jiena bħala Prim Ministru naħseb għandu ikolli xi ftit ta' privileġġ żgħir ħdej il-diffikultajiet l-oħrajn li jkolli ftit iktar ħin biex nintervjeni naħseb ħadd mhux sajlumni li għandi dak il-ħin. U naturalment il-Ministru li huwa direttament involut illi għandu ħin ukoll biex jintervjeni u jwieġeb għall-interventi u għall-punti kollha li jkunu qed isiru anki biex hu stess jgħid fejn jonqosna li naħdmu fejn iridu ninvestu iktar riżorsi u iktar enerġija u fejn iridu naslu għaliha. Allura anki dal-kumment dwar ħin issa naturalment fil-Parlament min hu mitħla tal-Parlament jaf li hemm ċertu flessibilità fil-Parlament li dejjem nużawha maż-żewġ naħat inkunu prattiċi biex finalment aħna mhux Parlament jagħtem biex nitkellmu u nikkonsidraw. Però għandna terminu ta' ħin miftijem mal-Oppożizzjoni, is-seduta għandha ċertu ħin limitat u rrid tgħid anki l-kelliema tal-Oppożizzjoni għandhom il-ħin limitat tagħhom, għandhom ħin stabbilit. Aħna għandna wkoll. Grazzi ħafna. Intant tal-laqgħa tal-Eżekuttiv li damet għaddejja ftit anqas minn siegħa, id-deputat nazzjonalista Franco De Bono ma attendix. Assenti wkoll għall-laqgħa kienu d-deputati Jasmine Mulliet u Jeffrey Pulicino Orlando. Sa dan it-tant f'kummenti wara l-laqgħa tal-ħamis filgħaxija, Franco De Bono baqa' jinsisti mal-pożizzjoni tiegħu dik li astjeni fil-vot tal-ġimgħa. Dan għaliex skont hu ma jridx li jkun kompliċi li jagħmel farsa mid-demokrazija. Stħarriġ għal-ġurnal Orizzont juri li 70% tal-poplu rrid li Ostingat tiwarrab minn Ministru minħabba l-falliment fis-sistema ta' trasport pubbliku. Il-parteċipanti f'dan l-istħarriġ saretilhom il-mistoqsija kieku int fil-Parlament tivvota favur jew kontra li Ostingat għandu jerfa' responsabilità politika u jirreżenja. 70% tal-Maltin u l-Awċin wieġbu iva għandu jirreżenja. Fost l-etajiet kollha ta' dawk li ħadu sehem fl-istħarriġ hemm bil-qawwi li Ostingat għandu jirreżenja minħabba l-fjask li jagħmel fir-riforma ta' trasport pubbliku. Iva, bażikament f'kull age bracket li aħna kellna, ir-riżultat kien mod simili minn wieħed għal ieħor, ovvjament kellna diversi gruppi fejn riżultat ħareġ mod aktar b'saħħtu milli kien hemm gruppi oħra. Infatti kellna l-age bracket ta' bej 46 u 55 u bej dak ta' 21 u 25 sena, ir-riżultat kien ħafna aktar b'saħħtu li wieġbu iva għal dik ir-risposta li aħna konna qegħdin insaqsu f'dan l-istudju. Dan l-istħarriġ juri li l-poplu Malti u Awċi mhux sodisfatt bir-riforma ta' trasport pubbliku u jrid li Ostingat jirreżenja minnu fih. Bażikament is-survey sar minn BDC u fis-survey tagħna aħna ħadna sample ta' 450 fejn rajna li l-rappreżentanza eżatta, ġifieri li hemm diversi fatturi bejn kemm hemm nisa kemm hemm irġiel f'Malta, rajna li eżattament tkun riflessa f'dak is-sample tagħna biex aħna nkunu konfidenti minn dawn ir-riżultati.
Sa dan it-tant fi żvilupp ieħor l-aqda reboot tal-trasport pubbliku aħjar reġgħet fakret lil pubbliku fil-protesta paċifika li se ssir il-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija li titlaq meħdejn il-Funtana ta' Tritoni. Din il-protesta tagħmel parti minn kampanja li permezz tagħha l-aqda reboot se tkompli twassal id-diżappunt tal-pubbliku għal mod kif saret ir-riforma fit-trasport pubbliku. Il-keos fit-toroq Maltin sar l-ordni tal-ġurnata tgħid l-aqda reboot bis-servizz ta' trasport pubbliku jibqa' ma jaqdix il-ħtiġijiet tal-pubbliku b'diversi persuni jaslu tard fid-destinazzjoni tagħhom jew ikollhom imuk minn ħafna. Id-dibattitu dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni mistenni jieħu 6 sigħat u jibda fid-9 ta' dalgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar, filwaqt li jitkompla fis-6 ta' filgħaxija sa 8 meta dak il-ħin jittieħed il-vot kruċjali dwar din il-mozzjoni. Fl-aħħar jiem id-deputat nazzjonalista Franco De Bono baqa' jinsisti li se jastjeni f'dan il-vot fejn qed jitlob lill-Ministru Ostingat jassumi r-responsabilità politika. Il-bieraħ filgħaxija sar magħruf li b'kollox għan-naħa tal-Gvern se jintervjenu 23 deputat illi kollha se jingħataw biss 5 minuti biex jagħmlu l-interventi tagħhom, inkluż l-istess Franco De Bono li ma' aġir jidher li jorta bil-kbir lill-istess deputat nazzjonalista. Il-Ministru Gatt mistenni jingħata sija sħiħa d-diskors tiegħu filwaqt li l-Prim Ministru se jagħmel intervent ta' nofsija. Il-kap eżekuttiv tal-Arriva David Martin qal li jiddispjaċih jekk Ostingat ikun imġiel jirreżenja minn Ministru. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv qal li huma ma kinux qed jistennew li se jkun hemm xi bidliet kbar fl-ewwel 6 xhur. Madankollu sa 4 xhur 80% tas-servizz kellu jinbidel. Riżultat ta' dan huma kellhom jimpjegaw aktar xufiera u jixtru aktar karozzi tal-linja u konsegwenza ta' hekk is-servizz ġie affettwat. L-Arriva qalet li għadhom qed jiddiskutu l-ammont ta' żieda li se jieħdu f'sussidju mingħand il-Gvern biex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż illi daħlu għalihom. Dwar il-penali li Transport Malta qalet li se tibda tinforza millum kontra l-Arriva, David Martin qal li dawn se jkunu qed japplikaw biss fuq dawk ir-rotot li ma nbidlux, jiġifieri fuq madwar 20% tas-servizz. Fis-seduta parlamentari tal-4 filgħaxija l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat elenka qatt ta' proposti li lan tagħhom huma li jġibu għal soċjetà aktar progressiva fl-Ewropa. Ewlenin fosthom bidla fl-età tal-votanti. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li jinħatar kummissarju parlamentari għall-standards biex jara li x-xogħol u l-interessi finanzjarji kollha tal-membri parlamentari ikunu dikjarati. Joseph Muscat propona wkoll li ministri li huma politikament responsabbli minn kwistjonijiet jew entitajiet li jiġu diskussi fil-Public Accounts Committee għandhom iċedu posthom. Qal li għandu jiġi introdott kumitat parlamentari ġdid dak għall-affarijiet ekonomiċi u monetarji fejn il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali jipparteċipa fih. Il-professur Gottfried Pirotta iddeskriva l-proposti ta' Joseph Muscat bħala proposti tajbin u interessanti. Il-Prim Ministru Grieg George Papandreou jgħid li r-referendum dwar l-għajnuna finanzjarja għal Greċja mhux se jsir. Papandreou ħabbar dan wara laqgħa urġenti tal-Kabinett Grieg u wara pressjoni li saritlu mill-Oppożizzjoni biex jirreżenja hekk kif mhux il-Kabinett kollu kien qed jaqbel ma' dan ir-referendum. Papandreou qal li mhux se jirreżenja iżda se jkun qed jiddiskuti din is-sitwazzjoni mal-Oppożizzjoni. Huwa wissa iżda li elezzjonijiet fil-qrib jistgħu waslu biex il-pajjiż jispiċċa f'xifer ta' falliment. Dawn l-aħħar żviluppi seħħew hekk kif Keynes kienet għaddejja l-laqgħa tal-mexxija tal-G20 dwar il-kriżi fiż-żona euro.